Christine Gawci, għawċija ta' 35 sena u residenti ir-Rabat, tilfet ħajjita wara li sabet ruħa f'diffikultajiet waqt li kienet qed todos fil-bajja ta' Mġarrixxini. L-inċident seħħa l-ħabta tal-10 ta' filgħodu meta kien innotat li l-mara sabet ruħa f'diffikultajiet. Minnu fih kienu informati l-Pulizija u l-Forzi Armati ta' Malta li bdew ħidma biex il-mara tinstab u tfittex tittella fuq l-art. Fil-fatt wara tfittxija fil-baħar ittellat il-port tal-Imġar. Jistennija sabet ukoll tim mediku għalkemm l-intervent tagħhom kien għal xejn minħabba li l-mara ġiet iċċertifikata mejta fil-post. Christine kienet istess membru tal-Forzi Armati u fir-Rabat Għawdex hi kienet magħrufa sew għas-sem tagħha bħala bandista fis-Soċjetà Filarmonika La Stella. Fil-fatt kienu ħafna lawċin li fuq il-medja soċjali faħru l-karatru sinċir u avventurus kif ukoll l-enerġija li Christine kienet tħalli madwarha. Fuq kollox huma esprimew ix-xokk tagħhom wara din l-aħbar u wasslu l-kondoljanzi lill-familja tagħha. Iservit ukoll fl-Armata Ingliża barra minn xtutna, fil-fatt kienet ingħatat ukoll diversi midalji għall-impenn tagħha f'missjonijiet fil-Lvant Nofsani fost l-oħrajn. Bil-każ kienet informata il-Maġistrat tal-Assa Bridget Sultana li ħattret diversi esperti biex jassistuha fl-inkjesta. Aktar investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.